Merħba, jina Sara. Illum ser naqralkom storja mill-ktieb Stejjer mill-Bosk u mkejjen oħra, miktub minn Patrick Samut. L-istorja li għażilta likom illum jisimha Il-pittura imsaħħra ta' Zeppi. Zeppi kien raġel li minn mindu kien għadu ħalib ommu fi snienu, kien iħobb jaqbad xi lapes tal-kulur jew krejon u jħarbex fuq kull tip ta' karta li kienet tiġi għal idejh. Imbagħad, dak li għall-ewwel kien jidher biss ta' ħżiż, meta kont tifliħ sewwa kien jakkwista forom differenti. Dar, kelb, ħuta, ċinju, siġra, vapur, fjura u l-bqija. Aktar kemm Zeppi beda jikber, aktar beda jsir mitħla tas-sena ta' tpinġija. Sakemm meta kiber, kera garax u beda jpinġi. Xogħol Zeppi issa kien li jpinġi matul il-parti l-kbira tal-jum. Kien juża materjali u kuluri ta' natura differenti. Araħ li Zeppi juża daqqa xi strippa tal-injam, daqqat ta' folji tal-gazzetta, daqqa xi kartuna kbira u daqqa xi biċċa drab stirata biex joħroġ tpinġijiet tal-għaġeb. It-tpinġijiet tiegħu kienu wkoll jieħdu suriet u anke isien varji. Parti oħra mill-ħin ta' Zeppi kien dak li qatta barra josserva oġġetti, forom, ħlejja, sitwazzjonijiet u movimenti differenti. Fil-ħinijiet tal-jum differenti. Dan kollu kien jgħinu biex meta jmur lura fil-garaġġ tiegħu jerħi ruħu għall-ispirazzjonijiet ġodda u differenti li fl-aħħar mill-aħħar kienu jinbidlu fit-tpinġijiet jew pitturi oriġinali u mill-isbaħ. It-tpinġija kienet saret tant parti minn Zeppi li ma kinitx tħallih lanqas matul il-lejl waqt li jkun rieqed. Zeppi kien spiss joħlom ħolm mill-aktar fantastiku, mimli forom, dellijiet u lwien, minkejja li kien hemm min jgħid li joħlom biss b'żewġ kuluri, iswed u abjad. Għalhekk is-suġġetti tal-bosta pitturi ta' Zeppi kien ikollhom kemm mid-dinja reali kif ukoll minn dik mistħajla tal-ħolm. Il-kelma mxiet li Zeppi kellu ħanut ta' tpinġija. Bil-mod il-mod kienu jiġu jżuruh mhux biss bosta persuni mir-raħal tiegħu imma anke nies mill-irħula tal-madwar. Issa Zeppi kien jaqla l-ħobża ta' kuljum permezz ta' tpinġija tiegħu. Min kien jistaqsih għal xi inkwatru għall-kamra tal-pranzu, min għas-salott u min biex jagħti rigal għal xi okkażjoni partikolari. Bil-flus li kien idaħħal Zeppi kien jixtri x'jiekol u x'jixrob, iħallas il-kera tal-ħanut u jixtri l-materjal uż-żeba li kien ikollu bżonn għas-sena tiegħu. Jum fost l-oħrajn jidħlu fil-ħanut ta' Zeppi missier flimkien ma' tifel ċkejken Paul li xtaq inkwatru żgħir għall-kamra tiegħu. Zeppi mill-ewwel fehem li Paul kien jistħoqlu xi ħaġa speċjali. Għalhekk, wara li qatt jaħseb ftit, Zeppi resaq lejn rokna mdallma li kellu fil-ħanut u silet inkwatru żgħir minn qatt ta' inkwatri oħra. Fuqu kien hemm impinġi bib b'ċavetta mdaħla ġa toqbad ċkejkna. Għall-ewwel kif rat pinġija, Paul baqa' ħalqu miftuħ. Imma Zeppi serraħlu rasu li dak kien inkwatru speċjali. Zeppi staqsa li ċkejken Paul, "Inti taf dani?" U Paul għamillu sinjal bħal iva brasu. Il-missier ħalas li Zeppi u ibnu telqu kuntenti lejn darhom. Kif waslu d-dar, Paul xtaq li l-missieru jwaħħallu l-inkwatru f'kamartu, eżatt faċċata tas-sodda tiegħu. Missier Paul qatalu xewqtu minnu fih. Il-ħin għadda u wasal il-waqt meta Paul kellu jidħol fis-sodda jorqod. Wara li ommu missieru tawh il-lejl it-tajjeb u biex qulu l-bib ta' kamartu, Paul qatt iħares ftit lejn il-bib fl-inkwatru l-ġdid li kellu mwaħħal faċċata. Fl-istess ħin beda jistaqsi x'seta' kellha speċjali dik it-tpinġija. Proprju ftit wara ġara dak li Paul qatt ma stenna li jseħħ. Iċ-ċavetta ċkejkna fil-bib tal-inkwatru bdiet iddur fil-waqt li l-bib beda jinfetaħ. X'taħsbu li sab wara l-bib, Paul? Saħħa.